Bonġu, kif int? Iktar ma jkun qed joqrob is-sajf, aktar nirċievi l-mistoqsija komuni, isma' x'nista' nagħmel għaż-żaq, pereżempju, min ibati daqsxejn jew min iħoss li jista' jtejjeb id-dera ta' żaqqu. Jew min jgħidli x'nista' nagħmel għall-patata jew għall-ħibs jew għall-koxox. U nifhem għax dak kollha kemm aħna għandna x-shape tagħna partikolari, aħna l-irġiel pereżempju meqjusa bħala l-apple shape, l-aktar shape komuni, jiġifieri l-aktar li jinżamm xaħam żejjed ikun fiż-żaq u anke fis-sider. Waqt li tfajli tivarja ħafna, għandek il-pear shape fejn ix-xaħam l-aktar li donnu jinġama jkun madwar il-hips, għandek l-apple shape kif semmejna bħal fil-każ tal-irġiel ukoll, hemm shapes differenti anke tal-hourglass insomma. U misoqgħod nitkellem fuq ix-shapes illum għax mhux ħanamlu xi lesin tal-mezz. Imma xtaqt nenfasizza fuq xi ħaġa importanti illi nara illi ħafna nies jitħawdu fuqha jew mhix ċara f'moħħhom ta' kif taħdem dik. U dan huwa l-spot reduction jgħidulu. Jiġifieri, jekk pereżempju jiena nixtieq innaqqas minn żaqqi, tagħmel sens noqgħod nagħmel exercises għaż-żaq. U l-loġika tgħidlek iwa, però r-realtà hija le. F'liema sens. Mela jekk jiena pereżempju ħankun qed nagħmel is-sit-ups, il-crunches, illi ħafna minnkom għandhom idea ta' x'inhuma daw exercises għaż-żaq bażikament. Billi noqgħod nissoda u nħaddem il-muscles ta' żaqqi, as such minix qed naħraq ix-xaħam ta' madwar żaqqi. U di importanti nifhmuha. Għax l-aktar exercises illi aħna l-aktar li ħajarqulna enerġija. Allura, jekk inkunu aħna diġà qed nikkontrollaw kemm qed nieklu u x'qed nieklu, dik l-enerġija ħadkun qiegħda tiġi mix-xaħam li għandna storjat għalfejn. Għax hekk jiena diġà mhux qed niekol iż-żejjed imma qed niekol kemm għandi bżonn, qed niekol il-biżejjed, tajjeb, peress li l-ġisem ikollu bżonn enerġija aktar għal dak il-movimenti li qed nagħmel, dik l-enerġija ħajġiba mix-xaħam. Issa, l-aktar muskoli illi għandhom bżonn enerġija għal waqt l-exercise mela dawk l-iktar muskoli illi meta aħna ħanħadmuhom l-aktar li ħanaħarqu enerġija allura xaħam huma il-muscles ta' mill-hips l-isfel. Jiġifieri l-aktar bil-Malti il-muscles tas-saqajn. Jiġifieri, forsi tinstema' stramba di. Però jekk għandek ix-xaħam madwar żaqek, l-aktar exercises importanti mhux l-exercises ta' żaqek, imma l-exercises li tagħmel b'saqajk. Bħal ngħidu aħna u għal min mhux familjari magħhom jista' jfittixhom il-lunges, dawk li huma referenza, tajjeb, iżgħar referenza bħalma nagħmlu l-Knisja. L-squats fejn inti qisek ħatoqgħod bil-qiegħda fuq siġġu warajk. Id-deadlifts fejn inti tibqa' b'darek dritt u tinżel kważi qisek ħadd mis-swabba ta' saqajk. U dawn l-affarijiet. Tista' tfittex fuqhom daw ta' jekk tidħol sempliċi Google u tiktiblu leg exercises, ħajtik ħafna exercises li tista' tagħmel għas-saqajn u bekk daw ikunu fost l-aktar exercises li ħajarraqulek ix-xaħam. Iżda, affarijiet importanti qabel xejn. L-aktar exercise illi ħantik parir tagħmel huwa dak l-exercise illi number one tieħu gost tagħmlu qed itik ir-riżultati b'dak li qed tara u b'dak li qed tħoss, tajjeb, u dak l-exercise li taħseb li kapaċi żommu għat-tul ta' żmien. Mela jnut li xagħad li jgħidli Matt, murhom għax tom għandek bżonn. Ngħidlu darba darbtejn inżel speċjalment fix-xitwa. Imma l-pija ma tantx jiena fejn tal-baħar, nippreferi nagħmel l-exercises fuq l-art. Allura, fuq parir jekk għandna xi injuries jew xi uġieħ ta' fizjoterapista, speċjalment tajjeb iktar milli ta' tabib fejn jidħollu ġieħlem mulaw. Ħanaraw naqra x'nistgħu nagħmlu u x'nistgħu ma nagħmlux fejn jidħol l-exercises. U mbagħad ħanaraw minn dak li jgħidilna li nistgħu jew ma nistgħux nagħmlu liema l-aktar nieħdu gost illi nagħmlu. Għax dak il-qofol ta' kollox. Ma tix tkun xi ħaġa li ejja ħanissaporti naqra ġimgħatej ara. Sakemm jiġi s-sajf pereżempju u mbagħad daqshekk għax jibdew il-barbecues u ma nagħmel xejn iktar. Biex naraw ir-riżultati u nkomplu ngawduhom, irridu xi ħaġa illi nibqgħu nżommu għat-tul ta' żmien. Il-ħabib tiegħi Chester jieħu gost jiġri kif tistgħu timmaġinaw bħal kull kelb ieħor, tajjeb. Imma fis-sajf jekk inniżlu jom naqra tiex kemm iċafċaf ukoll. Imma tgħidlux pereżempju jiena fi mur jilgħab ma' klieb oħra, waħdu nwadbulu affarijiet u jiġru warahom. Ġifieri l-istil ta' Chester mhuwiex jilgħab mal-klieb l-oħra, l-istil tiegħu huwa li jilgħab feċċ. Insomma,
dak kulħadd għandu l-istil tiegħu ġifieri dak li rrid ngħidilkom. Mela, għallum ħani għafaw ikolkom xi mistoqsijiet ibatuli u anka nagħmel daw il-videos dwarhom jew inkella weġibkom private message tkun xi ħaġa personali. Aħna pereżempju A New Better Life li nagħmlu, apparti li għandna l-istudio tagħna ġewwa n-naxxar fejn nagħmlu daw in-nofsija exercises. Illi dejjem ħajkun hemm coach illi ħajajdilna jew ħatajdilna x'ħanamlu kif nagħmluhom għal dakinhar u jduru magħna biex hawn qed nagħmluhom sew ħalli ma nweġġawx. Hemmhekk għax anke ħaniltaqgħu ma' nies oħrajn li huma fid-dajsa bħalna, ġifieri li bħalna jixtiequ illi jżidu toning, jaħarqu xi xaħam, jżidu l-enerġija, jorqdu aħjar iqumu aħjar, bħalna għandhom familja u għandhom professjoni. Tajjeb, hemmhekk isu fejn laqda hemm is-saħħa kif dejjem ngħidu. U apparti li jsiru daw minn naxxar għal min aktar konvenjenti għalih jew jippreferi. Isiru anke live fuq iż-Zoom, ġifieri dak li jkun jista' jinqgħad magħna minn kullum kien, għandna anke nies jinaqdu magħna minn barra minn Malta. U bażikament ikunu qed nagħmlu daw is-sessions minn kullum kien insomma. Normalment ikunu Maltin li jgħixu f'pajjiż ieħor, jew inkella barranin illi jaħdmu Malta u jmorru holidays barra, etc. Għax aħna nitkellmu bil-Malti u bl-Ingliż insomma fejn ikun hemm bżonn ukoll, però l-maġġoranza assoluta tagħna huma Maltin, speċjalment il-coaches tagħna huma kollha Maltin ukoll. Tajjeb, jekk nista' ngħidkom xi ħaġa kmandawni u iktar ma joqrob is-sajf iktar inħeġġiġkom biex toħorġu tgawdu dis-sabiħa natura li għandna f'pajjiżna. Narakom.